Michael Mifsud ta' 52 sena minħal qormi weħel 18-il xahar ħabs sospiżi għal 3 snin wara li ammetta li tlieta filgħaxija spara lejn Michael Camilleri fħal qormi. Wara li semat l-ammissjoni tal-akkużat, il-qorti preseduta mill-Maġistrat Odri Demikoli ikkundannatu s-sentenza sospiża fil-waqt li multatu 800 euro. Il-qorti ħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni għal sentejn fil-konfront ta' Michael Camilleri ta' 56 sena minn Ħażabbar li fl-isparatura weġġa serjament u kellu jiġi operat. L-isparatura seħħet it-tlieta fit-8 ta' filgħaxija fi Pjazza San Franġisk bħal qormi meta żviluppa argument bejn il-vittma u raġel ieħor bl-aggressur joħroġ arma jispara tiri fid-direzzjoni tal-vittma u jaħrab mill-post. Il-vittma mar l-isptar Mater Dei għal kura fejn kien hawn li l-pulizija saret taf bl-isparatura u immedjatament marret fit-taqsima tal-kura intensiva tal-isptar Mater Dei biex tkellem lil ferut fl-inċident. U fissrilhom li kellu argument ma' raġel ieħor minn Ħażebbuċ u f'mument minnhom l-argument bejniethom tant eskala li r-raġel ieħor ħareġ arma tan-nar u spara fid-direzzjoni tiegħu. Aktar tard Michael Mifsud kien arrestat mill-pulizija. L-akkużi fil-konfront ta' Mifsud tresqu mill-ispettur Kejli Borġ.